Malta fakkret il-memorja ta' 6 miljun persuna, ħafna minnhom lut, li nqatlu fil-kampijiet ta' konċentrament waqt it-tieni Gwerra Dinjija. Dan tfakkar waqt kommemorazzjoni li saret fil-Palazz ta' Sant'Anton fejn preżenti kien hemm il-President ta' Malta, Dr. George Vella. Il-President qal kif dawn il-vittmi inqatlu mhux għax għamlu xi ħaġa ħażina, iżda minħabba ir-razza tagħhom jew minħabba l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Dr. Vella qal kif din il-kommemorazzjoni għandha il-valuri tagħha bħalissa. Jiġifieri il-talima ma ħaddiex u qed jara ċertu massakri li ġraw fil-kontinenti differenti, qed tifhem. Wieħed jara li l-perikli qed hemm il-natura tal-bniedem li jiddomina qiegħed hemmhekk ukoll, u allura trid tkun edukazzjoni u nħarsu lura biex ngħidu isma' noqogħdu attenti għax jekk inħallu l-affarijiet ma nikkontrollawhomx se naslu f'postijiet bħal dawn. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo qal li din m'għandix tkun biss memorja tal-passat, iżda narfu dak li qed jiġri fil-preżent. Il-Ministru Bartolo saħaq kif kull persuna fid-dinja għandha tiġi trattata l-istess. Preżenti wkoll għal din il-kommemorazzjoni kien hemm ukoll il-komunità Ludija f'Malta. Din qalet kif minkejja li għaddew 77 sena mill-ħelsien ta' dawk li salvaw minn Auschwitz għandna inkomplu niftakru fid-dbatijiet ta' dawn in-nies biex nevitaw li jerġa' jiġri l-istess.